Il-kap nazzjonalista Alex Borg inkixef li ma jafx lanqas il-bażiku dwar numru ta' suġġetti u isma' differenti f'pajjiżna dan waqt l-attività politika tal-ħadd bħall-qormi u fejn Felix Borg wieġeb mistoqsijiet mill-pubbliku u li dir ċari li kienu miftehma minn qabel ma tmexxija tal-Partit Nazzjonalista iżda xorta minkejja dan Alex Borg der mhux ippreparat u ddominaw numru ta' żbalji bażiċi fosthom fuq il-pensjonijiet ta' qabel 1962 u l-iskemi tal-akkomodazzjoni affordabbli. B'mod konvenjenti Borg semma l-anomalija fil-pensjoni ta' bejn dawk li twildu qabel u wara l-1962. Iżda hawn Borg naqas milli jiċċara kif kien il-Gvern Nazzjonalista ta' Konzibien li lura fl-2006 qasam lill-pensjonanti f'dawn iż-żewġ faxex. Qar minn hekk Borg qal li Gvern Nazzjonalista se jkun qed isolvi din l-anomalija meta fil-verità Gvern Laburista diġà qed jindirizza biex bekk dawk li twildu qabel l-1962 ikollhom pensjoni li taqs dik ta' dawk li twildu wara din id-data. Din hija ġustizzja illi trid titneħħa u Gvern Nazzjonalista jwiegħed illi nneħħuha din l-inġustizzja. Meta kienet jitkellem dwar it-taxxa korporattiva Borg iddikjara li jrid jiddiskrimina bejn negozji differenti permezz ta' rati differenti skont is-setturi. Il-corporate tax f'ċertu industri bħal l-hospitality, il-catering, il-retail, fejn il-Maltin għamlu suċċess u allura rridu ninċentivawhom, nimbuttawhom biex ikomplu jinvestu, inniżlu s-sistema tal-corporate tax għal 15%. Din id-dikjarazzjoni jidher li qajmet irwiefen kbar fost il-komunità tan-negozju għaliex tali sistema toħloq inġustizzja ma' negozji li jkunu mġela jħallsu taxxa ogħla minn oħrajn sempliċiment għax joperaw f'settur differenti. Fuq l-akkomodazzjoni Borg minn ġdid qal li għandha tidħol fis-seħħ skema tal-equity sharing. Għandna l-equity sharing model. Hawn Borg naqas milli jinnota kif din l-iskema ilha li ddaħlet f'pajjiżna minn Gvern Laburista għal numru ta' snin u minnha diġà benefikaw mijiet ta' Maltin u Għawċin. L-istess fejn jidħlu skemi biex postijiet vojta jerġgħu jibdew jintużaw u skemi oħra għal bini li jkun f'żona urbana ta' konservazzjoni jew kif inhi magħruf aħjar bħala